L-investiment privat ta' 18 miljun euro imħabbar għal korsa ta' żwiemel tal-Marsa qed jintlaqa b'mod pożittiv minn dawk li jipprattikaw l-isport ta' żwiemel. Fost dawn hemm l-ogħla uffiċjali tal-Malta Polo Club li tkellmu dwar kif proġetti li kellhom fl-imoddi sabu diffikultà u dak propost se jfisser tama ġdida. Fil-fatt, il-Malta Polo Club se tkun waħda mill-laqdiet li se jkollha clubhouse propju fil-korsa l-ġdida tal-Marsa. Il-President Karl Galea irrimarka li l-isport tal-polo dejjem attira ċertu livell ta' dilettanti tat-turiżmu sportiv. Għaldaqstant jemmen li l-investiment imħabbar l-erba' se jwassal biex pajjiżna ikun jista' jospita kompetituri barranin u anke jkun jista' jsir iktar logħob. La dubju ta' xejn, nkunu nistgħu nilħqu mira tagħna biex inġibu teams minn barra u nsiru nistgħu nilagħbu anke seasons sieħ, jiġifieri sena kollha. Bil-malma li jsir bil-ħaxix, il-polo jista' jintlab ma' Malta is-sena sieħa. Fost oħrajn, il-korsa se tinkludi wkoll pitch ġdid tal-polo, grandstand armat bil-faċilitajiet mitluba mid-dilettanti u paddock area li takkomoda lil kompetituri kollha.